Deputati Laburisti imblukkaw talba mix-Shadow Minister Derin Karabot waqt laqa tal-PAC. Talba illi saret sabiex ikun magħruf min irċieva biljetti għall-logħob tat-tim Ingliż Manchester United f'Old Trafford bħala parti mill-ftehim ta' sponsor mill-MTA ma' dan l-istess klabb. Waqt laqa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, iċ-Chairperson Derin Karabot talab is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru tat-Turiżmu għall-informazzjoni dwar il-ftehim tal-MTA mal-klabb tal-Premier League Ingliż. Huwa talab kopja tal-ftehim, lista ta' nies li marru jaraw il-logħob ta' Manchester United bħala riżultat tal-ftehim u dettalji tal-benefiċċji li rċevew. Deputat Laburista Glenn Bedingfield ma oġġezzjonax li preżenta il-kuntratt iżda oġġezzjona għat-talbit l-oħra. Bedingfield sostna li il-benefiċċji bħal biljetti b'xejn ma kinux kompitu tal-PAC u li l-biljetti ġew mogħtija mill-klabb. Derin Karabot sostna li huwa fl-interess tal-poplu Malti u għawċi kollu li nkunu nafu min irċieva il-biljetti bħala riżultat ta' ftehim ta' sponsorship imħallas minn fondi pubbliċi. Meta niġu għad-domandi parlamentari, risposta qiegħda tingħata mill-Ministru, mhux min-naħa tiegħek bħala Segretarju Permanenti, li qed nistaqsi hu jekk hemmx diffikultà sabiex ikun hemm din il-lista. Jiena l-ewwel nett xtaqt niċċara li f'korrispondenza li rċevejt fit-23 ta' Jannar mis-Sinjura Anna Brinkat tiċċara istess u tgħid xtaqt ukoll niċċara ftit dak li ktibtlek fl-email preċedenti tiegħi. Fis-sens li l-item li bih se jiltaqa' l-Kumitat huwa kif ġej. Eżami tar-rapport tal-Awditur Ġenerali Evaluating the Role of the Malta Film Commission in Promoting the Maltese Film Industry, kif ukoll tal-kontijiet tal-awtoritajiet statutorji inkluż organizzazzjonijiet parastatali li għaw taħt il-Ministeru għat-Turiżmu. Ma jidhirlix li tiddomanda letta milli tirrelata ma' dan. L-erba' membri tal-Gvern fil-PAC ma qablux u vvutaw kontra it-talba li ressaq Karabot. L-MTA kienet estendiet il-ftehim tagħha ma' Manchester United fl-2022 għal 5 snin oħra, filwaqt li l-Gvern irrifjuta li jiżvela kemm nefaq fuq il-ftehim u qal biss li l-espekulazzjoni dwar prezz ta' 20 miljun euro ma kienet imkien qrib l-ammont attwali.